Param Param hija sensiela ta' poeżiji miktuba mill-poeta bravissimu Manuel Mifsud u din l-ewwel darba li kiteb għat-tfal. Udjenza qed ittella serata għat-tfal bl-isem ta' Param Param. Serata ibbażata fuq il-poeżiji oriġinali ta' Manuel Mifsud b'mużika ta' Chris Spiteri u bis-sem ta' bosta artisti oħra. Aħna qbadna wħud minn daw il-poeżiji u adattajnihom biex flimkien poġġejnihom fi spettaklu mimli briju divertiment tal-familja kollha. Chris Spiteri kompona mużika oriġinali għal daw il-poeżiji u ħut minnhom huma poeżiji kantati iżda ħut minnhom qabad il-poeżiji u ħoloq lirika u kanzunetti oriġinali. Ja opportunità vera sabiħa tfal biex jitlu ġewwa teatru għall-ewwel darba, forsi jekk tipo dan huwa xogħol għal 5+, ġifieri daw it-tfal forsi qatt ma raw xi ħadd idoq il-vjolini u l-kitarra jew il-melodika, ġifieri vera ħaġa sabiħa. Naħseb anke l-fatt li eżatt huma kanzunetti u poeżiji bil-Malti hija ħaġa speċjali għax ma tantx hawn xogħol ta' dak tip fejn jaraw actor musicians jitkellmu bil-lingwa tagħhom, forsi jgħidu stejjer li jistgħu jirrelataw magħhom ftit iktar milli xogħol barrani. Ġifieri naħseb din hija hekk opportunità vera sabiħa biex il-familji jiġu jieħdu gost u jaraw xogħol hekk prodott Malti imma ta' standard vera għoli. Actor musician huwa performer bażikament li kemm idoq u kif ukoll jirreċta fl-istess ħin. Ġifieri ma jkollniex pit tipo bil-mużiċisti jew l-orkestra. Aħna waqt li qed nirreċtaw indoqqu jien indoq il-kitarra, Sean Borg idoq il-vjolin, il-melodika, Annalise idoq il-pjanu, imma fil-karattri ġifieri nżommu l-karattri li qegħdin fihom tipo u ndoqqu live fl-istess waqt. Manuel għamel biċċa xogħol straordinarja hekk kif kiteb għat-tfal għax inħoss li veru daħal f'moħħhom u fl-immaġinazzjoni ta' tfulija. Daw il-poeżiji jitkellmu dwar temi illi huma vera importanti u universali, l-iskola, id-dar, l-ambjent u l-immaġinazzjoni u hemm ukoll ħafna poeżiji fejn jgħidu storja u għandhom in-narrattiva tagħhom stess. Dax-xogħol fl-opinjoni tiegħi huwa importantissimu li aħna nrawmu imħabba għal-lingwa tagħna għall-Malti fit-tfal u f'uliedna minn età tenera. Param Param hija produzzjoni ta' udjenza u ħadd tittella fit-Theatre Next Door mill-31 ta' Marzu sa 2 ta' April.